Waqt li dawk li jwettqu reati kriminali qed isiru aktar professjonali u metikolużi, hekk ukoll il-pulizija qed taġġorna ruħha biex dejjem tibqa' pass il quddiem mill-istess kriminali. Dan fissru l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela waqt żjara li għamel fl-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja fejn grupp ta' pulizija mit-taqsima forensika qed isegwu kors avvanzat. Kors li qed isir b'kollaborazzjoni mal-Istitut tal-Forensika Olandiż segwit minn grupp 14 il-pulizija, 12 li investigaw is-sit tad-delitt u 2 oħra li jidderiġu l-istess investigazzjoni. F'kummenti ma' dan l-istazzjon l-Ispettur Xarlo Qasa esprima sodisfazzjon għat-titjib kbir li se jirriżulta minn dan il-kors l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu fl-aħħar 20 sena. Ħajkun affettiv ħafna għaliex sa qabel bdejna dan il-kors konna naħdmu metodoloġija li mhix daqshekk ġurnata, illum il-ġurnata ħa nibdew naħdmu metodoloġiji u teknikalitajiet iktar aġġornati li ħajjnuna ħanejdu hekk anke permezz ta' apparat aġġornat ħajjnuna ħafna nielbu ċertu limitazzjonijiet li konna nsibu qabel. Dan ikkonfermah Marcel van Best mill-Istitut Forensiku Olandiż li kkoordinat taħriġ f'pajjiżna fejn il-Pulizija Maltija żviluppat ħiliet bla preċedent fl-investigazzjonijiet kriminali. I think that the major thing that they didn't do before and now are capable of is doing the technique and sampling for touch DNA. These minute traces that are there, for instance, when I touch somebody or when I'm arguing with somebody, that leaves traces of the human skin, touch DNA. You don't see them, so you need to have ways to find them, and we've taught them those ways. Il-kors sar fuq medda ta' 5 ġimgħat u għandu jintemm bi proċeduri fil-qorti fejn il-pulizija involuti se jippreżentaw rapporti dwar l-evidenza li kisbu minn fuq siti differenti ta' delitti fittizji maħluqa apposta taħriġ. Intant il-Ministru Carmelo Abela żvela kif fl-aħħar sentejn it-taqsima forensika tal-Korp tal-Pulizija assistit f'xejn inqas minn 3300 investigazzjoni mifruxa fuq diversi oqsma. Fosthom analiżi ballistika, testijiet tal-fingerprints u eżaminar tad-dokumenti. Għaldaqstant kienet evidenti l-ħtieġa timmodernizzar f'din it-taqsima daqstant kruċjali għall-investigazzjonijiet kriminali. Huwa importanti ħafna ninsaħħu dan il-qasam biex anki meta jinqalgħu ċirkustanzi fejn ikun hemm bżonn il-ħidma tagħhom anki b'ġustizzja isseħħ billi anki nwettqu il-ġustizzja permezz tal-istħarriġ li jsir mill-forensic section. U allura dan huwa in-line mal-politika tal-Gvern inkomplu nħarġu u din il-partnership mal-Olandiżi hija f'din id-direzzjoni biex nipprovdu taħriġ ta' kwalità u nkomplu nimmodernizzaw il-Korp tal-Pulizija. Fix-xhur li ġejjin se jiskatta taħriġ speċjalizzat għall-Pulizija Maltija b'5 uffiċjali mistennija jattendu korsijiet barra minn xtutna bl-impenn sħiħ tal-Gvern fil-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna.